Mela, ejomijaj, għallin itkelmu ftit ma Dr. Andrew, Dr. Andrew Agius, illi bħallum ġimma kena l-papa, illum għanna l-zzajr, għaxin kella hija juhu għali, hekna illum għadiħor, papa l-papa sew. All right. Irtirat, għandu iktar xi jagħmel vera bħalissa. Għandu iktar xi jagħmel, issa. Għandu iktar, daħlilna l-fotografija, issa, ħadha fis-serjetà sew jidher. Dr. Andrew, illum ħajkellimna dwar il-widna, il-widnejn. Il-ġimgħa l-oħra tkellimna dwar l-għajn, minn ġimgħa l-ġimgħa nibdew nittrattaw dawn is-suġġetti differenti biex inkunu nafu kif proprja taħdem. Il-widna ikkomplikata xejn? Ej nara, għax kif forsi xi ħadd jaħseb, il-widna dak li jkun jgħid forsi dak li dik l-organu li tisma' bih, però mhux biss hija dik li nisimgħu bih, hija dik ukoll li nikkontrollaw il-bilanċ tagħna. Ġifiri għandha żewġ funzjonijiet il-widna. Meta tajli tikkontrolla l-bilanċ meta xi ħadd jibda jistordi, hekk ngħidu jiċċaqlaqlek l-ilma ta' widna biex titlef isek tibda tħossok stordu ta' ħin kollu. Eżatt. Okej. Nibdew billi naraw anke diversi inti stampi li preparajtilna hawnhekk biex inkunu nistgħu anke nitlu fid-dejna bil-biċċa ta' barra. Illi hija l-parti speċi li naraw ħafna drabi hu. Issa dil-parti ngħidu l-pinna hija l-parti li taqbad is-sounds, taqbad is-sounds biex jidħlu mbagħad ġol kanal ta' ġewwa. Hija l-parti li ġieli ikun hemm min jiddekora b'ħafna modi. Titħajjar, Dr. Andrew? Jiena għaddejtu dak iż-żmien issa. Issu jagħmel xi effett fuq il-widna meta inti tagħmel dawk it-tip ta' armar biex ngħidek eċċessiv. Ifhem, hawn min jibqa' b'xi toqba kbira hu. Le, ma mhux sa jagħmel xi effett ġifier permanenti fis-smih. Le, xej par fis-smih le. Fl-apparenza ta' barra tal-ġilda hu l-iktar. Ikun hemm min ikun kollu infections ħabba fek għax ċertu piercings u postijiet fej jagħmluhom ma jkunux steril il-modi kif speċi jsiru daw l-affarijiet. Mbagħad issir iktar komplikata l-bidu. Però insomma, hija xi ħaġa relattivament sempliċi. U hawnhekk tħallna fil-widna in-naħa ta' ġewwa. Din hija stampa sempliċi hu biex tgħidilna speċi kif fien imqas ma' il-widna. Għandna l-outer ear li hija l-biċċa ta' barra mill-biċċa li rajna qabel sat-tambur, sal-eardrum. Mbagħad għandna il-middle ear hija bejn l-eardrum u l-biċċa ta' ġewwa biex niftehmu. U il-biċċa ta' ġewwa l-inner ear hija minn fejn mbagħad jibda jidħol sounds għal ġol moħħ. Ftehmna. Hemmhekk qed nara qisu bebbuxu. Aha, dal-bebbuxu hawnhekk dan huwa l-koklija jgħidulu, dan huwa l-parti tal-inner ear illi huwa responsabbli li iwassal in-nerf is-sens ta' smih għal ġol moħħ. Huwa literalment hekk fil-verità. Fil-verità huwa jisu bebbuxu. Bebbuxu tont gustuż hemmhekk jidher kważi. Għal-mument ħsibta xi tip ta' tpinġija biex niftehmu. Fil-fatt hekk jidher vera jisu bebbuxu għax hemm il-parti ta' fuq imbagħad li hija jisa r-ras tal-bebbuxu. Fil-fatt dik hija l-parti li tkun responsabbli għal-bilanċ. Hawnhekk qed naraw qishom tliet affarijiet tondi. Fil-fatt dawn jgħidulhom semi-circular canals li huma hemm waħda qegħdin fi planes differenti. Waħda qiegħda qisha ċatta, l-oħra qiegħda perpendicular magħha u l-oħra qiegħda mod ieħor. U b'daw is-semi-circular canals aħna nkunu nafu hux qegħdin rasna l fuq jew rasna l-isfel. U x'jiġri meta persuna jiċċaqal ilha propju dan l-ilma li aħna nsejħu l-ilma tal-widnejn u tħossha storduta. X'ikun ġara? Meta jiċċaqal l-ilma ta' widnejn, ħafna drabi li jkun qed jiġri jista' jkun li verament litteralment jiċċaqal l-ilma. Pereżempju meta xi ħadd imur roller coaster jew jibda idur jispinja u mbagħad jieqaf, iħoss xorta li l-affarijiet jibqgħu iduru. Dak fil-fatt ikun l-ilma ta' ġewwa li jkun għadu qed idur. U is-sensors li jkun hemm f'daw is-semi-circular canals illi jieħdu is-sensation għal ġol moħħ u
jajdunna u x'qegħdin qed induru jew x'qegħdin f'post wieħed, jagħtuna l-impressjoni li nkunu għadna qed induru. Allura għandu x'jaqsam ukoll meta persuna tmur fuq vapur u tħoss il-motion sickness biex niftehmu li għamilla dik hija l-istess ħaġa, l-istess tip ta' effett. Bej wieħed u ieħor l-istess sistema tkun qed tiġi affettwata. Issa jista' jkun hemm pereżempju ikun hemm pereżempju xi ħaġa ħażina fis-sensors ta' hawnhekk. Jista' jkun hemm pereżempju xi sensors li ġieli jiċċaqalqu minn posthom u jkunu qegħdin f'postijiet differenti. Mela, waqqafni ftit mill-widna, inkomplu nitkellmu issa dwar il-widna illi konna qegħdin nitkellmu dwar dan il-bebbux. Għandna fuq ġewwa, insomma, bil ma bdejna fuq barra. Propjament minn hawn kont dieħel jien. Ħalli għalija, u jien hawn biex ovvjament nistaqsi xi mistoqsija li tiżvijak. Hawnhekk is-sound propjament minn hawn jidħol mill-parti ta' barra u għaw l-outer ear canal. Issa naħseb hawn stamp oħra tidher forsi ftit iktar ċara. Dawn number one huwa l-outer ear external ear canal. Li dana meta jkun hemm problemi ta' infections relatati pereżempju xi ħadd imur jom ikollu swimmer's ear. Tinfetta din il-parti ta' barra. L-ewwel parti. Eżatt, jew xi ħadd pereżempju idaħħal xi cotton bud u jobrox il-kanal din il-parti u mbagħad dik tkun il-problematika. Issa, is-sound jidħol hawnhekk dan huwa t-tambur tal-widna. Numru 2. Number 2 huwa t-tambur. Issa mit-tambur ġol middle ear hawn tliet admiet żgħar ħafna li huma admiet propja. Li jagħmlu jamplifikaw is-sound li ġej mit-tambur hawnhekk. U biex jidħol għal ġol bebbuxu li hija l-kokli hawnhekk. Ġib il-mod kif qegħdin imdawrin daw da sound jiġi amplifikat. Biex imbagħad hawnhekk il-messaġġ jista' jmur via in-nerf għal moħħ biex jgħidilna x'qed nisimgħu minn hawnhekk. Meta persuna tibda tbagħat minn nuqqas ta' smigħ ikun ġara xi ħaġa hemmhekk f'dik il-parti li semmejt. Jista' jkun ġara affarijiet f'kull parti. Jew pereżempju dil-parti taw barra li forsi għadna ma semmejniex tkun miżduda bil-wax. Issa l-wax huwa forsi xi ħaġa għal dak li jkun jgħid diskustanti maħmuġa, però l-wax tal-widna għandu funzjoni speċjali fil-fatt qiegħed hemm biex ma jħallix ċertu mikrobi u ċertu ħmiex jidħol fil-widna u jagħmel pollution fil-widna. Jiġifieri qiegħed hemmhekk bħala protezzjoni. Eżatt. U kif jiġi kreat? Jiġifieri għaliex pereżempju ġieli fejna fina tiġik ġurnata li għal xi raġuni ssib ħafna u ġran jew forsi għax ikun hemm l-istorbju hija wkoll mod kif inti tipproteġġi lilek innifsek mill-istorbju pereżempju jew m'għandux jaqsam? Ma naħsibx li għandu daqshekk x'jaqsam. L-istorbju ma tantx jaffettwa jekk ikollokx ħafna wax jew ftit. L-iktar li jaffettwa hawn min ikun minnu jipproduċi ħafna wax. U għaw min per eżempju jinnaf meta jidħol l-sapun fil-widnej jew min jaħdem fit-trabbijiet, min jaħdem f'ħafna pollution, daw in-nies ġieli kollhom tendenza li irrabbu iktar wax f'widnejhom. Però ħsara, ġifieri jekk inti ħatħallija barra il-lat fiżiku li huwa ikrah, ma tagħmilx ħsara. L-unika ħsara li tista' tagħmel hija li tnaqqas lek ismieħu. Għax jekk di tiġi miżduda kompletament, mbagħad is-sound ma jidħolx għal ġewwa biex jasal għat-tambur. U hawnhekk pereżempju ġieli jkun kważi miżdud kompletament, mbagħad dak li jkun jew jieħu xi shower u dik il-biċċa li tkun għadha miftuħa tinstad bl-ilma u jibqa' għadha ma jisma' xejn mbagħad. Meta qed niġri naħseb, Dr. Andrew, meta nmorru f'ajruplan? Isek tibda tħossa tfaqqa. X'ikun qed jiġri f'liema parti tal-widnej? Issa dik konna ġejjin għaliha, dik hija l-parti tan-nofs. Issa mill-middle ear hawnhekk fejn hawn daw l-admiet iż-żgħar li jagħtu għal ġewwa hawn dan it-tube jgħidulu l-Eustachian tube. Dan jmur għal ħalq propla, jinfetaħ fil-ħalq. U li jiġri meta aħna
jew nitilgħu il fuq fl-ajruplan, jew ninżlu taħt l-ilma pereżempju minn jozz, meta jinżel fl-ilma irrid tifaqgħu idnejh. Issa li jiġri, inti pereżempju ngħidu aħna jekk tinżel taħt l-ilma, ikollok iktar pressure ġejja minn barra. U li jiġri mbagħad tittekwalizza l-pressure minn ġewwa għax hawnhekk ikollok ħafna pressure. U it-tambur mbagħad jibda jugġak sakemm ma tekwalizzax il-pressure minn ġewwa. Allura li tagħmel tfaqa' imnieħrek għax bej il-middle ear u l-imnieħer hemm dal-connection tal-Eustachian tube u titfa' iktar pressure minn ġewwa biex mbagħad it-tambur jerġa' jiġi equalized. U meta aħna allura niklu chewing gum, jiena ngħid għalija, mhux għax insifer ta' spiss, però meta nsifer ninvesti fi chewing gum. Għaliex ikun qed jgħin x'inkun qed nagħmel biex ngħinha din. Ikun qed jagħmel meta inti tomod dal-Eustachian tube ikun qed jinfetaħ u jingħala. Allura jekk il-pressure ta' barra tonqos u l-eardrum jiġi qisu under pressure, ikollok bżonn inti li tekwalizza l-pressure minn dal-Eustachian tube. U inti meta tomod, dan jibda jinfetaħ u jingħala u l-arja tibda dieħla sakemm tiġi equal il-pressure wara u quddiem it-tambur. Ok, jiġri hija xi ħaġa li forsi sempliċi, però fl-istess ħin tista' tgħinek minn ħafna u ġieħ wara wkoll u xejn. Eżatt. Għax tagħmel differenza. Importanti li tekwalizza għax mbagħad jekk inti tħallija iż-żejjed l-uġieħ jista' jkun qawwi u I mean, kien hawn min anki ikollu it-tambur, per eżempju, jipperforalu. Maħabba hekk. Mhux xi ħaġa komuni ta' ma ġifieri meta jkun under high pressure, it-tambur jista' jipperforaw f'każijiet estremi. Ara ma ftit għandu telefonata għal din x'għandna telespettaturi, telespettaċi tixtieq titkellem miegħek. Hello? Hello! Min hemm? Hello! Qed nisimgħuk dejjem ismana minn fuq il-telefon, senjura kjoġbo. Very pleased. Hello. Hello. Yes. Iva, tixtieq titkellem ma' Dr. Agius? Eh, kjoġbo. Għajdin. Għajdin. Nixtieq nistaqsih, minn xi ikun ġej, ħafna itching fuq dnejk li ġennuk u barra minn hekk u mbagħad billej, isu joħroġ isu ilma minn u fuq l-imħadda isom ifaqgħu imma xejn ta' mhux ilma. Ilma isu ilma, vera ilma, riħa ta' xejn. Dak minn xi għandi xi infection taħseb. Jista' jkun xi infection l-ilma? Liching minn xi xi. Liching ħafna drabi jkun sintomu jew ta' infection fil-parti ta' barra dik li semmejna l-outer ear. Jew ikun xi naqra eczema li tkun qisha bħala allerġija dil-parti wkoll, tkun bħala allerġija fil-ġilda ta' barra, però meta jkun hemm liching u l-ilma. Iktar hemm ċans li tkun xi naqra infection ta'. L-aħjar tiċċekkja u għandi t-tabib biex tara jkollek x'bżonn forsi tagħmel xi drops u. Ġifieri meta tkun infezzjoni tistanka sempliċiment bid-drops m'hemmx għalfejn qod tieħu antibiotics u dan. Le, meta tkun infection fil-parti ta' barra tista' tieħu tagħmel antibiotic drops. Meta ma tkunx severe ħafna. Tkun naqra mild, pereżempju minn imur jom jew jinnaf minn pereżempju jisloħ il-kanal bil-cotton bud jew b'xi ħaġa kif semmejna. Dak ħafna drabi bid-drops jista' tiljaw. U jekku forsi każ ta' eczema li semmejt inti għaliex naf li hija komuni ħafna, speċi hemm f'da żminijiet. Aħna jekk ikollok witchek eczema tagħmel il-krim, ma jekk ikun ġew idnejk x'suppost li tagħmel. Tagħmel il-krim ġo cotton bud u daħħalha ġewwa. Jew mbagħad ikun hemm drops ikunu bil-mediċina bl-steroids bħal ma jkun hemm fil-krim u tagħmel hemm ukoll. Jew kellha tista' litteralment mhux se tagħmel dini jekk tagħmel din il-cotton bud bi ftit krim. Ovvjament toqgħod dejjem bil-. Toqgħod attent ħafna jew attenta ġifieri u tagħmilha taħt is-supervizjoni mbagħad anke t-tabib ifhemek naqra eżatt kif titissir għax. Meta inti tuża l-cotton buds dejjem tista' tagħmel ħsara band oħra u ġifieri kien hawn min ipperfora l-eardrum bil-cotton buds. Ma ngħidin ma tindunax illi tkun qed tafas. Tin dak li jkun tant ikun mejjed biex iħokk illi jibda. U jekk tipperfora l-eardrum x'jiġri? Mbagħad l-ismih jonqos xi ftit u jkollok uġieħ hawn min ikollu bleeding ukoll.
komplika ħafna. Mbagħad jkun hemm jista' jkun hemm komplikazzjoni bħall-infections u affarijiet hekk, jiġifieri mbagħad titħalli ħifieh, u mbagħad hawn min ikollu bżonn anke operation jekk jiġifieri tkun perforation kbira. Mela, aħna nkomplu ma' Dr. Agius minn hawn ftit minuti oħra wara dawn l-avviżi pubbliċitarji, ovvjament inħallu f'idejkom biex anke kemm xi ħadd mistoqsijiet dwar il-widna llum, allura tistgħu ċemplu għandna minn ftit ieħor.